daqs illum, qatt ma kellna kumdità daqs illum u qatt ma konna mdejqin daqs illum. Il-problemi li kellna 4-500 sen ilu, illum solvejnihom kważi kollha. Aw min għadu bil-ġuħu marejtu żgur u hemm l-inqas żewġ gwerer bħalissa. Imma meta tqabbel ma' 4-5 sekli ilu, meta kulħadd kien fqir, kien hemm gwerra f'kull pajjiż u meta wieħed minn kull 5 titfal kien imut qabel jalaq 5 snin. Ħajjitna llum hija d-dinja ideali li dawk in-nies kienu biss joħolmuha. Għal dan l-aħħar 20 sena, statistikament, this is the best time to be alive. And yet, something still feels deeply wrong. U mhijiex ovvja x'inhi, imma xi ħaġa ħażin qed nagħmlu u xi soluzzjoni hemm. Jista' jkun li inti mdejjaq mhux għax ħajtek hi kif inhi, imma x'qed tippretendi li kellha tkun differenti. Weġġaħ lil missierek u lil omok ma jfissirx baxxi rasek dejjem, hemm mument fejn u ma rridx ninftiem ħażin, fejn trid tiġi taqa' u tqum. Dawn huma l-10 kmandamenti kif qatt ma smajthom qabel. Kellha sistema tal-arm sofistikati li inti meta accidentalment tersaq lejn dan ħadd induna mal-ewwel għandna jagħmel sinjal lil ieħor. M'għandunax, tħaltu m'għandunax dik il-ħaġa hekk. Diffiċli ħafna temmel li l-kmandamenti jistgħu jkunu s-soluzzjoni li għandek bżonn, għax Alla li għalmuk fuq u meta tkun għadek żgħir, kien tajjeb għal meta kont għadek żgħir. Imma huwa Alla li meta tikber ma tantx jibqa' jagħmel sens. Jekk tistaqsi lin-nies li jemmnu f'Alla għalfejn jaħsbu li hemm Alla jgħidulek is-buħija tan-natura. Is-sunset, il-muntanji, l-annimali. Okej, naqblu. Imma il-pandemija? It-terremoti, tsunami? Dak mhux ukoll natura? Alla fejn kien hemmhekk? Jew jgħidulek sar miraklu fuqi, tajritni karozza u salvajt. Okej, imma dawk li tajrithom karozza u mietu. Alla fejn kien hemmhekk? Jekk hemm Alla anke hemmhekk. Anke jekk ma temminx f'Alla jew għandek id-dubju kif ikollna aħna wkoll. Trid tammetti illi dawn l-10 kelmiet ilhom jeżistu kważi aktar minn kollox u minn kulħadd. Id-diżastri tad-dinja ma qerduhomx. Waqgħu teoriji, imperi u ċivilizzazzjonijiet imma l-10 kmandamenti baqgħu. Xi ħaġa għandhom dawn u dal-kors jipprova jiskoprija. Tiltaqa' ma' nies jgħidulek, jiena twajjeb kemm tridni ma tqabbiżilix. Jiġifieri minn titwajjeb xejn. Jew jgħidulek jiena m'iniex bniedem ħażin, qatt ma għamilt xi ħażin lil ħadd. Dall-arloġġ qatt ma għamel xi ħażin lil ħadd. Jiġifieri inti għandek l-umanità ta' arloġġ. Tieħux il-ħajja bis-serjetà, tismaħa ħafna. X'importa mhux darba ngħixu? Għalhekk jimporta. Għax darba ngħixu. Dal-kors huwa l min irid jieħu l-ħajja bis-serjetà. Mhux ħanejdulkom biex tkunu nsar aħjar, mhux ħanejdulkom biex tmorru l-quddies, ma ħanitolbukom xejn. Dal-kors mhux għal kulħadd. Kien hemm min ġie u telaq, u kien hemm min ġie u biddillu ħajtu. Lilna bidlilna ħajjitna, għalhekk qed nagħmluh. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
Fit-tieba tiegħek mulej għenna nkomplu l-emil tandima li bdejna biex it-takkistana tal-ġisem iseħħilna nagħmluh b'fehma safja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna u Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Iftaħ garġik, għajjat u la tiskoċ. Olli leħnek bħal tromba. Tnubhom uri lill-poplu tiegħi u ħtijietom lil dar Ġakob. Imma lili kuljum ifittxu, jixtiequ jarfu triqati bħal kieku ġens li jagħmel is-sewwa u li ma ħallix l-ordnijiet ġusti ta' Alla tiegħu. Jitolbuni ġudizzji fis-sewwa, jixtiequ jersqu lejn Alla. Għaliex somna u int ma ħaristx, akkisna ruħna u int ma ntbaħħx. Araw, fihom is-sawn tagħkom tagħmlu li tridu u taqsu lill-ħaddiem tagħkom. Araw, issumu bil-kustjonijiet u l-ġlied u titorbu bil-pon bl-ħaq. Jekk issumu kif qegħdin issumu issa, leħinkom ma jinstemax filgħoli. Jaqgħu jien joġobni is-sawn bħal dan, jum biex bniedem jakkes lilu nnifsu, biex jibaxxi rasu bħas-simar u jimtet fuq xkora u rmiet, tgħidlu int dan sawm jum joġob lil-mulej. Jaqgħu mhux dan is-sawm li jiena rrid, jiġifieri li tħoll l-irbit tal-ħażen u li tqaċċat ix-xkiel tal-madmad u li tibgħat il-ħilsa il-maħqurin u tkisser kull madmad? Mhux li taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ u iddaħħal f'darek lill-imsejkem bla saqaf? Mhux li tlibbes lil min tara arwien u n-nies ta' darek ma tinsihomx? Imbagħad ifittx bħaż-żernieq id-dawl tiegħek u malajr talaqlek il-ġerħa tiegħek u qudiemek timxi l-ġustizzja tiegħek u l-glorja tal-mulej timxi warajk. Jekk biss issejjaħlu iwieġeb il-mulej u jekk tajjatlu jgħidlek hawn jien. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Ikollok ħnina minni, o Alla, fih tjubitek. Fil-kobor ta' ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Assilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jien għadnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Għax lilek ma jogħġbokx is-sagrifiċċju, nofrilek vittmi maħruqa u ma tilqaħħomx. Is-sagrifiċċju tiegħi, o Alla, u il-qalb nidma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Qalb maqsuma u sobina ma twarrabix, o Alla. Fitxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu
u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu id-dixxipli ta' Ġwanni u qalulu għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Għalilhom Ġesu huwa l-mistednin tal-arus se jsowdu qalbhom sakemm l-arus ikun għadu magħhom. Imma jasal il-jum meta l-arus jieħdulhom minn magħhom u mbagħad isumu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għaliex aħna u l-Fariżej insumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux. Din hija d-domanda li jagħmlu d-dixxipli ta' Ġwanni lil Ġesu kif naqraw fl-Evanġelju skont San Mattew illum, u dawna qed jagħmluha b'mod ġenwin aw qed nitkellmu fuqhom, mhux fuq il-Fariżej li kemm il-darba staqsew il-Ġesu biskop ieħor, ma dawn għandhom domanda ġenwina. U Ġesu jgħidilhom ċar illi waqt li d-dixxipli qegħdin miegħu jiċċelebraw il-fatt li qegħdin miegħu. Mhuwiex hemmhekk dak il-ħin il-lok tas-sawm. Imma Ġesu kien kontra s-sawm? Le, ma kienx kontra s-sawm Ġesu fil-fatt naqraw fl-istess Evanġelju skont San Mattew li fil-bidu nett qabel ma beda l-ministeru tiegħu Ġesu għamel 40 jum u 40 lejl sajjem. Ma kienx kontra s-sawm Ġesu, imma rrid illi jagħti is-sens, jiċċara is-sens tas-sawm. U juri kif is-sawm mhuwiex sempliċement għax drawwa. Is-sawm ma jsirx m'għandux isir għal wiċċ in-nies biex tidher li qed issum. U s-sawm ma tagħmlux biex isek tikkuntenta lil Alla u jagħtik isek il-punti ta' kemm qed issum. Is-sawm mhuwiex għan fih innifsu, imma huwa mezz. Fil-fatt, Ġesu fl-istess Evanġelju skont San Mattew, anke meta ikellem lill-kittieb u l-Fariżej jagħmilha ċara illi qatt m'għandhom isumu għal wiċċ in-nies. Jgħid meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor li ikerħu wiċċhom biex jidhru sajmin quddiem in-nies. Jgħid tagħmlux bħalhom, iminti meta ssum Ġesu idlek rasek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li inti sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodloku. Ġesu ried din il-ġenwinità meta aħna nagħmlu s-sawm qatt għal wiċċ in-nies. U jgħid ħaġa oħra Ġesu importanti li mbagħad insebuha ċara llum fl-ewwel qari miktub tal-profeta Eżajija li s-sawm irid ikun imsieħeb ma' ħajja li toġob lil Alla. Mhux issum u tagħmel li trid hawnhekk jitkellem profeta Eżajija qed iwassal il-kliem tal-mulej meta jgħid fjum is-sawm tagħkom tagħmlu li tridu. Taksu lil ħaddiema tagħkom. U anki ikolkom ħafna kwistjonijiet u ġlied. U jgħid jekk issumu kif qegħdin issumu issa leħinkom ma jinstemax fil-għoli.
u jfisser aktar mbagħad li ma sawm joġob il-Alla. Jgħid is-sawm ma tagħmlux inti biex takkes lilek innifsek jew inkella biex jgħid timtet fuq ix-xkora u rmiet. Imma tagħmlu tassew is-sawm għandu jkun imsieħeb ma' ħajja li fiha inti tagħżel it-tajjeb u taħseb fl-oħrajn. Aw fil-fatt tisemmi tibgħat ħilsa l-maħqurin, tħolli rbiet tal-ħażen, taqsam ħobżok ma' minnu bil-ġuħ, iddaħħal f'darek illi msejken bla saqaf. Aw isemmi dak li l-qudiem Ġesu jsemmi fl-Evanġelju skont San Mattew l-opri tal-ħniena. U jgħid hemm jagħmel sens is-sawm meta msieħeb ma' ħajja li fiha qed tagħżel dak li hu tajjeb u anki taħseb l-oħrajn tgħix l-opri tal-ħniena li għallimna l-mulej. Dan huwa messaġġ importanti ħafna l-ħajja tagħna. Żmien tar-Randan huwa żmien tant opportuna lina biex aħna nisimgħu l-kelma tal-Alla, inħalluha tibdilna l-aħjar u biex dil-kelma tgħinna ħalli aħna nażlu it-tajjeb u nwarbu dak li jkun ħażin. Meta tagħmlu hekk ġa ċaħda din, ċaħda tagħna nfusna. Imbagħad tgħinna din biex aħna naħsbu fl-oħrajn bħalma semma hawnhekk illum fil-kelma ta' Alla kemm importanti li aħna dak li nagħmluh bil-ħsieb li nieqfu ma' min idibati. Jew nitolbu l-mulej illum, nitolbu li aħna nisimgħu din il-kelma tiegħu nħalluha tinżel f'qalbna u tgħinna biex il-ħajja tagħna tkun ħajja tas-sew li toġbu u dak li nagħmlu u nagħmluh tajjeb bħal penitenza is-sawm f'dan iż-żmien ikollu dejjem dan l-iskop illi ġej minn qalb li tħobb il-Alla u li tħobb ukoll tas-sew l-oħrajn. Sa jew irresqu tal-bit tagħna lill-Alla, nitolbu mulej għall-Knisja biex tkompli twassal l-Evanġelu tiegħek lill-bnedmin kollha, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej biex aħna ngħixu dejjem il-kelma tiegħek u dawk il-valuri li tixtieqna li konna fil-ħajja tagħna ħalli nkunu noġbuk fil-kliem tagħna u fl-emil tagħna, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ftakar mulej fil-morda kollha dawk li qegħdin fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll għall-kura barra minn Malta u nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom is-servizz li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, f'Artimazza, f'Gaza, il-postijiet kollha fejn hemm il-vjolenza u l-ġlied u nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem ikollna l-għoża tal-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument tat-tnissil tagħha fejn ġa hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Tolbu mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment dawn l-aħħar biex intilqahom fih danek tagħti il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej ilqa' dawn it-talbiet tagħna u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju f'dan iż-żmien ta' Radan imqaddes biex bil-qawwa tiegħu il-femiet tagħna jsiru jogħġbuk u jseħħilna b'ħeffa akbar inżommu l-qies f'kollox. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna int trażżam fina drawwiet ħżiena, terfanna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna, bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smawiet ma' serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tiffer tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek miġej f'isem il-mulej, osanna fl-għola ta' smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana int o salvatur ta' dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddej tiegħek minn ma jissoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt ta' ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art.
ħobsna ta' kuljum matina llum, għaffrilna d-dobietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la daħalniex fi tiġri, iżeħli s-sina mid-deni. Eħli s-sina nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba uħnina tijak il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuku Alla li tista' kollox biex bissem li ħadna f'dawn il-misteri qaddisa impattu għal dnubietna nitħejjew sewwa għall-għajnuna tat-tieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missieru tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Ibben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mifbidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerer u kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubidna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenerer u kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimma lik Marija bi grazza memlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina bid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tartana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulimija kif birkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummalla, tlopalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu affrinna dobidna ħarisna minnar tal-infern. Ħuġġener u kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema għagda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlobalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu affrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Ħuġġener kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwal lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina
Wara dan għattiru framment il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema għdaflar. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kif birkinti fost nisa mbirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lil Missieru lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jisriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu l-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ommalla. Itlob għalina. Imqazza xibba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dossija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Ommalla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tagħla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slim għalik ħarries tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħin l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santo Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preca, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqadsa Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.